Il-kors ta' baċċelerat ta' xjenza fit-teknoloġija farmaceutika ġie inawgurat fl-2011 mid-Dipartiment tal-Farmaċija tal-Università u jindirizza l-bżonnijiet tal-industrija farmaceutika. Dan il-kors jaqgħad aspetti importanti fl-iżvilupp u l-manifattura ta' mediċini ġodda u ta' kif għandhom jiġu trattati il-mediċini u strumenti mediċi. Dan il-kors li wassal għal Bachelor of Science in Pharmaceutical Technology degree ġie inawgurat sentejn ilu, sforz ta' domanda li għaw mill-industrija farmaceutika li dejjem qed tikber u tiżviluppa f'pajjiżna. Infatti diġà għandna ħafna rikjesti mingħand l-istess industrija biex inħadmu dawn l-istudenti għaliex l-opportunitajiet ta' xogħol huma ħafna. Il-kors jinkludi fih aspetti tal-kimika farmaceutika, teknoloġija tal-proċess farmaceutiku, analiżi tal-mediċini, aspetti regolatorji, xjenza, kwalità u mikrobioloġija tal-farmaceutika. Barra l-aspetti teoretiċi, dan il-kors jagħti importanza lill-aspett prattiku billi jipprepara lill-istudenti għad-dinja tax-xogħol. Xtaqt nistudja xi ħaġa li twassalni għal xogħol xjentifiku però f'aspett applikat fejn xorta nista' nagħti l-kontribut tiegħi lis-soċjetà imma mhux fit-teorija biss u nkun nista' napplika b'mod verament prattiku dak li nkun studjajt. Permezz ta' numru ta' sigħat ġo laboratorji fl-Università stess u internship ta' 8 ġimgħat f'kull sena akademika, l-istudenti jieħdu esperjenza ta' xogħol fl-industrija stess. Gradwati ta' dan il-kors jistgħu jażlu bosta karriri u opportunitajiet ta' xogħol. Aħna nħarġu lill-istudenti tagħna biex jaħdmu kemm bħala xjentisti kif ukoll bħala riċerkaturi f'dipartimenti differenti fejn jidħlu organizzazzjonijiet tas-saħħa fosthom ovvjament l-industrija tal-farmaċija. L-istudenti tagħna għaldaqstant jistgħu jaħdmu f'diversi dipartimenti fosthom dawk ta' quality assurance u quality control, f'dipartimenti fejn jidħol l-aspett regolatorju tal-mediċina bħala medical representatives. Kull min huwa interessat għal dan il-kors u jixtieq aktar informazzjoni jista' jżur is-sit elettronika tal-Università ta' Malta.